il-ġimgħa ta' 32 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 17, versi minn 26 sa 37. F'dak iż-żmien Ġesu qal: bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noa daħal fl-arka. Imbagħad ġie d-dulufju u qeridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibigħu, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat xita ta' nar u kubrit mis-sema u qeridhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. U f'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx joħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl 2 ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. 2 nisa ikunu jidħnu fl-imkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu: fejn mulej? U huwa ġibhom: fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. X'tista' in-natura tallimna dwar il-ġudizzji ta' Alla? Ġesu jikkwota proverbju familjari lill-udjenza tiegħu: fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm jinġabru l-isqra. L-isqra huma attratti għal laħam mejjed. X'inhu il-punt ta' Ġesu hawnhekk? Huwa inevitabbli li ħaġa isseħħ meta l-kundizzjonijiet kollha ikunu milquha. Lil-mulej ġej lura f'din id-dinja hija ċerta, imma żmien mhuwiex magħruf. Il-ġudizzju tal-mulej jiġi malajr u ħafna drabi f'mument li ma nkunux nistennew. Ġesu għalhekk iwissina biex dan il-mument ma nsibuhx fuqna Alla rrieda f'dak il-jum. Huwa ċert li Alla jagħżel iż-żmien it-tajjeb. X'rid ifisser Ġesu meta qal li wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla? L-intimità tagħna mal-persuni li jirrispettaw u jħobbu lil Alla m'għandix garanzija li bekk aħna nistgħu nimmeritaw il-ġenna f'jum il-ġudizzju. Ħafna drabi aħna nassoċjaw ruħna jew nidentifikaw lilna nfusna mal-persuni li nkunu qed ngħixu qrib tagħhom, bħal raġel jew il-mara tagħna jew xi ħabib tal-qalb. Alla jiġġudika kull persuna b'mod individwali, skont il-mod kif tkun għexet din il-ħajja u għal-mod kif tkun wieġbet għall-grazzja tiegħu. Ħadd ma jista' jaħrab ir-responsabbiltà tad-dover tiegħu billi sempliċement jassoċja lilu nnifsu ma' xi ħadd li qed jagħmel dmiru. L-aħbar it-tajba hi li Alla jagħti il-grazzja, is-sikurtà u r-refuġju
lil dawk li jfittxuh bil-fidi u l-indiema f'qalbhom u jagħti l-grazzja lil dawk li huma jafuh b'mod personali u li jaċċettaw li hu ikun is-sit tal-ħajja tagħhom. U jagħtina wkoll il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex aħna ngħixu bħala għaddejja denji fis-saltna tiegħu biex inkunu dejjem lesti li nirċevuh meta jiġi. Il-ġudizzju ta' Alla huwa aħbar tajba għal dawk li huma lesti li jiltaqgħu miegħu. Il-ħlas tal-ġusti u Alla innifsu, il-għajn ta' kull verità, ta' kull sbuħija, ta' kull tiba, imħabba u tal-ħajja eterna. In-nies ta' żmien Noè injoraw it-twissijiet ta' Alla. Dawn in-nies kif toqgħod tajjeb bl-Ingliż, they literally missed the boat. U inti fuq liema dajsa inti rikeb, dik tas-suċċess u l-pjaċir tad-dinja jew dik li se twaslek għall-lena tal-ġenna ma' Alla. Dawk li jittama tagħhom hi soda u ankrata fil-ġenna, dawk ma jiġu qatt iddiżappuntati f'jum il-ġudizzju ta' Alla. Huma qatt jintlew ferħ kbir u ma jitfissirx dakinhar li jaraw il-mulej ġej fil-glorja. U t-tama tiegħek hi impoġġija f'Alla u fis-saltna tiegħu. Mulej Ġesu, inti it-tama u s-salvazzjoni. Aziza Marija, għenni biex jien qatt ma nitlef il-għan tiegħi għalfejn qed ngħix fuq l-art li hi il-ġenna u għamel ukoll li bit-talb tiegħek jiena jkolli dejjem ferħ u żelu ġdid biex inkun nista' ngħix fis-saltna ta' ibnek l-Aziż. Amen.